Nhar is-Sibt mis-7 ta' filgħaxija l qudiem il-Kunsill Lokali tal-Kalkara se jorganizza it-tieni edizzjoni tal-lejla Irnella fil-Bajja ta' Rinella. Għal din l-edizzjoni se jkun hemm diversi artisti lokali fosthom Destiny, Owen Llewellyn u Luke Chappell, waqt li s-serata se titmexxa minn Daniel Kirkop u animata b'mużika minn DJ Sar. Il-mistieden speċjali Ivan Grek se jkun qed jalaq din l-edizzjoni bil-mużika popolari tiegħu. Is-Sindku tal-Kalkara Wayne Aquilina spjega li l-attività se jkollha xi ħaġa għal kulħadd. Wara l-edizzjoni tas-sena li għaddiet, din is-sena l-Kunsill Lokali tal-Kalkara impenja ruħu sabiex japplika l-fondi taħt l-iskema tal-attivitajiet kulturali u għalhekk lejla Irnella bħala avveniment daħħalnieh parti mill-attivitajiet li norganizzaw bħala Kunsill Lokali tal-Kalkara. Din l-attività se tkun qed issir permezz ta' fondi mill-iskema finanzjarja għall attivitajiet kulturali annwali. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Gvern Lokali Alison Zarafa Cifelli sostnit li l-Gvern kommess li jibqa' jinvesti fi skemi għal attivitajiet soċjo-kulturali fil-lokalitajiet Maltin u Għawċin. Permezz tal-iskema l-attivitajiet kulturali qegħdin nesponu talent lokali u tradizzjonijiet Maltin, imma fuq kollox qegħdin nesponu l-irkejjel fil-qalba tal-lokalitajiet tagħna. U dak li se tkun qed tagħmel lejla Rinella nhar it-19 ta' Wissu. Min se jattendi jista' jipparkja il-vettura tiegħu ħdej il-ground tal-futbol tal-Kalkara jew ħdej il-kunvent tal-Patrijiet tal-Kapuċċini fejn se jkun hemm trasport ipprovdus b'xejn biex in-nies jitwasslu għal din l-attività.